jena kont membru fl-eżekuttiv tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista mill-lum m'għadniex, kont membru tal-Partit Nazzjonalista mill-lum m'għadniex u m'għadniex laqas nirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista fih dan il-Kunsell Lokali. Sajru Sengerer jitkellem dwar id-deċiżjoni tiegħu li jirriżenja mill-Partit Nazzjonalista u r-raġunijiet li wasluh għal din id-deċiżjoni. Il-vot tal-Prim Ministru ovvjament u diskors li jagħmel weġġawni ħafna bħala ex-membru tal-Partit Nazzjonalista u ħadt id-deċiżjoni li nirreżenja minħabba fek. It-tieni raġuni li għati hija li jħoss il-prinċipju u l-valuri liberali u demokratiċi tiegħu huma f'kunflitt mal-prattiċi li din jippersistu fil-Partit Nazzjonalista minn Mindu Lorenz Gwenzi ħaf idejh il-partit. Apart il-pożizzjoni li ħal Partit Nazzjonalista fuq id-divorzju, isemm il-liġi tal-koabitazzjoni u l-atteġġament tal-partit kontra idea differenti. Partit Nazzjonalista jgħid li huwa miftuħ għal kull tip ta' orjentazzjoni sessuali u jħalli lil kulħadd jitkellem bil-mod tiegħu. Però qegħdin naraw li fir-realtà fil-prattika għalkemm fuq il-karta jew bil-kliem dak illi qed jingħad, il-partit ingħala iktar fih innifsu. Cyrus Engerer ikkonferma d-deċiżjoni tiegħu li jsieħeb membru fil-Partit Laburista. Mhux biss nirreżenja mill-Partit Nazzjonalista, però wkoll ningħaqad fil-moviment progressiv li qed imexxi Dr. Joseph Muscat bit-tama li jkun hawn bidla fil-pajjiż. Jgħid li huwa sibqa' fil-kariga ta' viċi sindku bħala indipendenti u dan b'lealtà għar-residenti tal-lokal. Dan ifisser li l-Partit Nazzjonalista issa tilef il-maġġoranza li kellu f'taslima wara li bħal dan żmien sena żewġ kunsillera oħra minn tiegħu kienu rriżenjaw mill-partit.